Għal sena oħra ser jittella l-ispettaklu mużikali Rockestra, spettaklu li l-għanew li nitjaw u għal jinġabru fondi li jmorru għal Community Chest Fund. Id-direttur artistiku ta' Rockestra Paolo Borg Bonaci stqar li bħala tim qed jaħdmu sabiex Rockestra kull sena tkun aqwa minn ta' qabel, minħabba li huwa wieħed mill-akbar avvenimenti li jkollna f'Malta. Il-President ta' Malta George Vella f'diskors qasir li jagħmel tkellem kif Rockestra jisir kemm biex jistabbilixxi l-livell tat-talent Malti kif ukoll jingħaqdu flimkien il-kultura u l-element filantropiku. Preżenti għat-tneddija ta' Rockestra kien hemm id-Deputat Nazzjonalista Terris Komodini Kakija, illi ħeġġet lill-pubbliku sabiex jagħti kontribut u jattendi għal din l-attività filwaqt li ringrazzjat li daw kollha li se jkunu qed jieħdu sehem. L-għan prinċipali ta' Rockestra huwa l-Malta Community Chest Fund li tgħin lin-nies li jkollhom bżonn l-għajnuna l-aktar medika. Fondazzjoni li turina li apparti d-dinja fejn kulħadd huwa komdu ferħan teżisti wkoll dinja ta' tbatija. Intant min jaqta' l-biljetti għal Rockestra fl-10 ijiem li ġejjin se jkun jista' jgawdi minn skont fil-prezzijiet.